U min m'għandux ikel, m'għandux mediċini, m'għandux edukazzjoni. Kull 5 sekondi tifel qed jispiċċa jmut. Dan huwa dak li għalinna Dun Ġwan Farrugia, direttur tal-fondazzjoni hu, kif waslet fil-qofol tagħha l-maratona ġbir ta' fondi bl-isem il-Missjoni Bżonnok. Meta tara dawn it-tfal qegħdin m'għandhomx jieklu, letteralment m'għandhomx jieklu, letteralment qed jgħixu fil-miżerja. Nagħmlu distinzjoni bejn faqar u miżerja l-Malta. Ma nafux x'jiġifieri miżerja, ma nafx jekk jeżistux nies li qegħdin jgħixu fil-miżerja fil-faqar hawn. Però fil-miżerja li m'għandhomx assolutament xejn ta' xejn. U dan aħna nagħmlu dal-maratoni propju biex lil dawn is-sena Maltin. U qal li f'dan il-weekend ittelat il-31 edizzjoni ta' maratoni fejn issir ġabra ta' flus biex il-ħidma missjonarja tkompli tissaħħa. Il-poplu Malti verament iħobb il-missjoni, meta ngħid iħobb il-missjoni propju qalbu tinafas. Meta jara dawn it-tfal mod speċjali imutu għaliex m'għandhomx ikel, m'għandhomx il-kura neċessarja u m'għandhomx ukoll skejjel fejn huma imorru jitkellmu. Dun Ġwan appella mill-ġdid tal-ġenerosità tal-Maltin u l-Awċin biex fejn huwa possibbli jgħinu lil dawk anqas ix-xurtjati minna. Ħafna drabi m'hemmx tagħmel le. Aħna nemmnu u għalhekk aħna nagħmlu dal-maratoni, aħna nemmnu illi flimkien aħna nistgħu insalvaw, flimkien nistgħu nagħmlu xi ħaġa. It-tema tal-maratona ta' din is-sena hija għinhom jgħixu mhux jeżistu.